You don't arrive in Gozo. You cross into it, and it takes you in. Some say it's smaller, slower, but I came here looking for something older, to be reconnected to my childhood. Grazzi Vince. Alright. Kifet li jisibuh il-dak li għamel il-nases l-antika? Dan il-pipi. U feħan sibu? Xewkija għaw tal-ħnina fal-Madonna. Law, tajjeb, kompli. Alright. Saħħa. Ġan il-pipi għallu li dak jaħdem il-nases. Xkontu tabdu li zjedħu? Bopik ben-nassi. Bopik, għazna l-lej najdu l-għazna l-lej dak il-nassi l-bura rabdam. U konti ġibom id-dar un-bat? Meta għanna neġew. Għanna nsibu l-essa x'kienet tal-feħunna l-affari l-ħewt. U dak nsibu l-għaljotta, għaraħut makli, bil-patu tamnija, kienet kina mmur fuq il-bahar u rabdu l-ħewt u għnajxu beħ. Meta tmur fuq il-bahar taqbat xi ħaġa titterregra tal-bombojna għax taqbat edben ma soroqx. Toma ta' baħar. From Gozo's sea to its land, and the passion for food here continues through the new generation. Għawis fil-witta xlendi għandi jisu madwar 50 kolonja u idakru fil-rebbija, idakru minn fuq il-xewk u minn fuq il-silla u minn fuq il-fjuri tal-rebbija. Imbagħad kif jibda s-sajf, għal-bidu tas-sajf jibdaw idakru minn fuq is-satar ta' fuq il-witta xlendi u ta' fuq ta' ċenċ. Imbagħad għal-ħarifa ikomplu jdakru minn fuq il-ħarrub ta' fuq ta' kerċem u dik hija ċ-ċiklu tas-sena kollha kind of li jdakru minna n-naħal. Da frawli u satar. Frawli u satar. Kemmu bnina, Dan għawċi ta' vera. This is Gozo sweetness, literally. Il-ħamrija, ġifiri, dawn killa jaffetwaw kif imbagħad ħaj spiċċa l-imbejt. Għandna l-ħamrija, x-xemx, ir-rieħ, ir-reġjun fejn idejn kif kemm insaqqgħu, x'nutrient intum id-dwielej, kif nieħdu ħsiebhom kellu xogħol tal-idejn, ġifieri don. U fil-verità sakemm id-dili qed tkun għadha imħawla sakemm fl-aħħar nagħmlu l-imbejt kellu xogħol tal-idejn. Tiem lawda, xe? Ejwa. Every bottle is this land translated. Daw l-affarijiet li qed nippruvaw illum Claire kollha magħmulin hawnhekk lokalment. Infatti l-razzetta tal-annimali qed hemmhekk warajna fuq reħ ixlendi. Selection ta' affarijiet imkabbrejn anke mill-għalqa. Dil ġardiniera? Iva, ġardiniera mill-għalqa ta' Stefan fil-fatt. Tijak sebdi? Imkabra magħmula kollha mill-qalb ukoll. Serġajt lura lejn għawdex, għax għamil ċiż minn barra. Qed tinsib l-aħjar ingredienti li għandna f'għawdex biex ikun kollu l-erqoq minn għawdex u bat teżerta mill-lasel u l-olive oil. Tajba, They are not copying the past. They are cooking with it. I came looking for what was, but I found what continues. Not preserved, but alive. In Gozo, food is not just made, it's passed on, just like our stories.